Insellmilkom jien Jerome Caruana Cilja nilqakom għal programm Newsdesk Analiżi Politika live fuq Radio 101. Għandna madwar sija ta' diskussjoni u kif tafu din il-ġimgħa kuljum qed ikolli kandidat, wieħed mill-erba' kandidati għall-elezzjoni tal-ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Il-mistieden tal-lum huwa il-kandidat Alex Perici Kalascione. Nsellimlek Alex. Nsellimlek Jerome u kull min qed jisma'na llejla dan huwa programm li minn dejjem anke matul dawn is-snin nieħu gost li nkun hawnhekk naturalment illum programm li għalija personalment u anke fil-mument li għaddej il-partit minnu huwa mument programm partikolarment importanti. Infakkar illi s-sekwenza tal-kandidati f'dan il-programm u anke f'programmi oħrajn fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista intażlet bil-polsa mill-Uffiċċju Informazzjoni fil-preżenza tal-Kummissjoni Elettorali kif ukoll fil-preżenza tal-kandidati infushom. Infakkar li wkoll il-mistoqsijiet huma approvati mill-Uffiċċju Informazzjoni u wkoll id-direzzjoni dirigenti ta' dan l-istazzjon talbet li minħabba il-ħin limitat ta' dan il-programm u kol minħabba in-natura ta' dan il-programm talbet sabiex waqt dawn il-programmi għal din il-ġimgħa biss ma jkollniex telefonati u SMSs. Nibda bl-ewwel mistoqsija, l-ewwel mistoqsija li qed nagħmel lil kull kandidat minu Alex Perici Kalascione. Bissimt meta smajt fuq id-domanda Jerome għaliex naħseb l-ewwel darba li għamlu ili di kien propju fuq dal-programm, imma qed immur snin ilu dak iż-żmien kien għadu jippreżenta Antwan Borċ. Ġifieri qabel ma anke Antwan u bad daħal fil-politika x'kien hemm Antwan u mbagħad Frank Psajla u kien hemm Pola ta' certain point. Illum inwieġeb naturalment bl-istorja u bl-esperjenza tiegħi ta' tant snin wara. Ġifieri ċertament jekk jiena ngħid Alex Perici Kalascione żgur li bil-preġu bid-difetti kollha kif għandu kulħadd, imma persuna nħossni mhux biss lejali, imma lejalissima lejn il-partit. Persuna li dejjem u f'kull mument li l-partit talab minn għandi tkun xi tkun l-isfida, tkun xi tkun dak li l-attività li jitlob minn għandi, jiena qist dejjem dak li kien l-interess tal-partit l-ewwel. U ma ngħidx di issa xi ħaġa li hija xi ħaġa speċjali u xi ħaġa li għandna anke niftaħru biha, hija xi ħaġa li għandu jkollu kulħadd. U rrid ngħid Jerome illi fil-waqt li jiena mhux biss qed nitkellem fuq livell uffiċjal ta' partit, imma anke matul dawn is-snin kollha li naħdem fl-istrutturi tal-partit u naħdem mal-kumitati sezzjonali u naħdem man nies li ntaqgħu magħhom f'kull livell sibt ħafna nies illi jagħmlu eżatt l-istess. U dawk huma verament il-qalba tal-Partit Nazzjonalista, dawk in-nies illi kull darba li l-partit isejħilhom minn sejħa mod ieħor, minn biex jagħti appoġġ l-inizjattiva, minn biex jipparteċipa f'xi ħaġa, illi dejjem jiġu iqegħdu l-partit l-ewwel b'sagrifiċċju personali, b'sagrifiċċju tal-familja, b'sagrifiċċju anke ta' finanzi, li dejjem iqegħdu l-partit l-ewwel. U jiena nippreżenta ruħi jekk illum u nwieġeb għal domanda tiegħek b'sens ta' pride ta' ġifieri, b'sens ta' gburija li jiena wieħed minn dawk il-ħafna minnhom qed jismawna, ħafna minnhom jikkontribwixxu għall-partit b'kull mod possibbli minn dawk li qiegħdu l-partit l-ewwel. Allura jiena qiegħed illum proprju dik hija naħseb li ħaġa importanti. L-ewwel qed il-lealtà, it-tieni sens ta' responsabilità li kollox li nagħmluh bil-propjament għal-ġid tal-partit, għaliex bħal kollox fil-ħajja bejn il-kliem u l-fatti hemm baħar jikkumbatti. Ħafna ngħidu iva l-partit l-ewwel għax hekk. Meta dak li ngħidu bil-fom ma nwettquhx fil-prattika, hemmhekk jista' jkollna mbagħad is-sitwazzjonijiet iktar diffiċli. Ġifieri dik hija realtà llum il-bażi li fuq għandna nimxu minn sal quddiem. Illum il-ġurnata fejn tara li qiegħed il-Partit Nazzjonalista? Il-Partit Nazzjonalista llum Jerome qiegħed naħseb jien ġifieri l-ewwel qed nkunu koraġġużi ejja ma naqtaw qalbna qatt. Ġifieri dan huwa partit illi fit-tajjeb u fil-ħażin dejjem iffaċċja sfidi għax inti għandek l-isfida tas-suċċess, anke s-suċċess huwa sfida, u sfida ta' telfa hija wkoll sfida kbira.
Però dan huwa partit illi qiegħed illum fejn kien ħafna drabi fil-passat. Ġifieri sija fit-tajjeb, sija fil-ħażin. F'mument deċiżiv, f'mument illi għandna qudiemna dal-moment partikolari hija t-tieni telfa elettorali, dik hi s-sitwazzjoni. Inħarsu lura, irridu naraw qabel xejn minn fejn ġejjin, fejn qegħdin u fejn irridu mmorru. Jiġifieri mhux biss kwistjoni jiena diġà għatta pubblikament, għatta naħseb fuq dal-programm ftit ilu, għatta wkoll f'konferenza stampa li kelli dal-aħħar jiena ma nħoss assolutament li għandna bħala partit nintilfu jew ndumu xhur u ġimgħat sħaħ nistudjaw xi studju jew xi rapport ta' telfa. Irridu neżaminaw dak li ġara, irridu neżaminaw b'sinċerità, irridu nkunu lesti il-riżultat ta' dak l-eżami anke jkun xi ħaġa li aħna ma rridux nisimgħu. L-iktar ħaġa importanti li inti tara l-affarijiet kif huma, mhux kif tixtieqhom li tkun, kif tixtieqhom hija tkun l-iskop tal-ħidma tiegħek. Però tibda mir-realtà li għandek madwarek. Realtà li hija ċertament realtà ta' sfida, però jiena għandi twemmin sħiħ u nafx qed ngħid. U twemmin li mhux qed ngħidu llum għax sabiħ li tgħidu għax tinkoraġġixxi n-nies f'mument diffiċli, dak ukoll. Però kull min ħadem hawn ġew jaf illi dan il-partit meta jiddaħħal f'moħħu xi ħaġa jista' jasal għaliha, ir-riżorsi qegħdin hawn, dawk li użajna u dawk li stajna użajna iktar. In-nies qegħdin hawn, il-volontà qegħdem, ir-rieda qiegħda hemm. Anke sempliċi fatt Ġerom li kemm minna 3 ta' Ġunju sewwa, mit-3 ta' Ġunju law bil-mijiet huma dawk li żdiedu sija dawk il-lista ta' nies li ġew biex ikunu volontari, biex jgħidu nisma' għajdna fejn, għajdli fejn, lessin xamru l-kliem u nibdew. U sija dawk in-nies ukoll li żiedu fit-testament ġdid. Din hija r-realtà, u r-realtà rridu naħduha kollha, fit-tajjeb u fl-inqas tajjeb u fil-ħażin tagħha. Huwa Partit Nazzjonalista wasal f'mument fejn jrid jagħmel għażla importanti, l-għażla li ħajjagħmel illum il-Partit Nazzjonalista żgur indubjament ħadd immarkana għal perjodu twil, għal snin li ġejjin, għal ħafna jistrieħ fuq din l-għażla, però qiegħed f'mument illi bħalma kien dejjem fl-isfidi tiegħu jaraf jirigrupp, jaraf jara dak tajjeb li għandu, jara l-ammont qawwi ta' nies li hawn ġejjin li għandhom il-qalb u fuq il-qalb u fuq l-esperjenza tal-passat nistrieħu biex nagħmlu l-politika tal-lum ħalli tigwidana fis-snin li ġejjin. Alex, inti issilek għal snin taħdem fl-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. X'kienet l-esperjenza tiegħek ta' din il-ħidma? Dawn is-snin, partikolarment dawn l-aħħar 4-5 snin li fiha kont involut direttament fl-amministrazzjoni tal-partit, kienet għalija esperjenza qawwija u esperjenza pożittiva ħafna. Ġerom, jina ovvijament diġa kont anke qabel mitħla tal-partit, eccetera, però iktar direttament fl-amministrazzjoni tal-partit, is-settur tiegħi kien is-settur tal-finanzi, li kien ċertament settur ta' sfida, kollox kien sfida, meta tlaqna fl-2013, kellna naraw dak, inti qabel meta tibda tiġbed linja sewwa fil-ħajja u fil-partit, f'mumenti tal-partit, xejn differenti mis-soltu. Fl-2013, kenna naraw nieħdu stock, we had to take stock ta' dak li kenna, kien hemm ħafna affarijiet li kienu tajbin, kien hemm ħafna affarijiet li saru li kienu tajbin, li ċertu strutturi, ċertu investiment anke li sar qabel fis-snin passati, kien investiment tajjeb u kien investiment li aħna stajna nistrieħu fuqu u stajna nibnu fuqu. Però naturalment kellna wkoll ċertu sfidi, l-sfidi finanzjari kienu dawk l-iktar partikolari forsi. U bħal kollox, memxin biex toqgħod tgħid xekk u x'ġara u ma ġarax u kif u kome, inti trid għandek l-isfida quddiemek and you go straight to the point. Mhux toqgħod iddur law jew lem jew tgħid x'ġara jew ma ġarax, mela aħna x'għamilna mal-ewwel għadna ħanixbdu linja. Ħaneżaminaw eżatt fiex qegħdin illum, ir-realtà mhux aħna jiena dejjem ngħid inti trid ikollok ir-realtà eżatt kif inhi. Stabbilejna dik ir-realtà kif inhi, konna nafu li anke biex nibdew il-triq biex noħorġu minna din ir-realtà kellna bżonn għajnuna anke professjonali, ħdimna fuq rapport, ħdimna ħafna fuq rapport li ħaċertu ħaxur fil-fatt biex jiġi
biex jiġi komplut. Irrid nirringrazzja wkoll kien beda oriġinarjament bl-intervent ta' Sur Buġejja li kien anke kandidat qabel, ta' Rej Buġejja li kien kandidat qabel fl-MP elections, li tal il-kontribut tiegħu minn hemm bnejna l-qudiem. Mbagħad daħal naturalment il-finance team bix-xogħol imprezzabbli li għamlet Anfenek, ix-xogħol ta' Malcolm Kusto u x-xogħol ta' team professjonali. Aħna kellna team professjonali u ħdimni b'dak il-mod. Mela l-ewwel tara x'inhi s-sitwazzjoni. Iġġib il-kulħadd on board, kull min jista' jagħti kontribut jiġi u sibna nies li ġew u taw kontribut tad-deb. Wara din il-ħidma kollha spiċċajna dan il-pjan u kif spiċċajnieh eżatt kif ġi kompletat il-pjan bdejna inħadmuh u bdejna inħadmuh b'suċċess. Ġifieri anke hawnna l-esperjenza tiegħi ġerhom fil-ħidma tas-settur partikolari li jiena kelli taħt idejja matul dawn is-snin. Tani dak, tana qudiemna qabel xejn sfida li fil-bidu, biex inkun onest, fil-bidu taħsiba insormontabli, ġifi taħsiba li laqqas biss għad tista' teliba din l-sfida, però ikollok il-kuraġġ, ikollok it-twemmin f'dak li qed tagħmel. Ikollok it-twemmin li tista' tasal, jekk inti tkun iffokat, jekk inti kollok pjan serju, jekk inti kollok madwarek nies li huma mhux biss kompetenti, imma li jridu jagħtu jiddedikaw il-ħin u jissagrifikaw il-ħin tagħhom għall-imħabba tal-partit. Għaliex jemnu fil-partit, jħobbu l-partit u għandhom it-twemmin li kull darba li dal-partit kien hemm il-pajjiż mar il-qudiem. Armati b'dik it-twemmin, inti kbar fil-verità iktar kbira ma tkun l-isfida, iktar kbira tkun il-konvenzjoni li kollok ġo fik biex tagħmel l-isforz kollu maġinabbli biex dik l-isfida telba. U dak li bdejna nagħmlu. Llum minna issa kważi l-fuq minn sena u nofs li bdejna nimplementaw dan il-programm, mixin miegħu ħafna aħna nifmu il-sens ta' responsabilità li jrid ikollok ma jista' jmur xejn ħażin fih dan il-pjan għaliex tittimxi miegħu eżatt skont dak li għandna nfassar. Irrid ngħid ukoll li dan il-pjan kien jaf għax inti tagħmel pjan waqt nitkellmu fuq medda sa ta' 15-il sena. Minn meta spiċċajnieh u minn tagħna l-pariri kien ċar illi aqqas jekk tiġi sfida ta' elezzjoni dal-pjan ma jista' jiġi mittifes bl-ebda mod. Allora konna nafu u l-ewwel test ta' veru ta' dal-pjan nistgħux fir-realtà nwettquh kienet din l-elezzjoni ġenerali. Issa biex niftehmu, elezzjoni ġenerali li ġiet ħabta u sabta, ġiet sena qabel, ġifieri anke kien tippjana raġonevolment illi l-elezzjoni tiġi lejn 5 snin. Però dal-gvern għal raġunijiet tiegħu u naħseb iktar ma jgħaddi żmien, iktar nibdew nindunaw għaliex għamilha qabel, għamilha sena qabel. Tagħmilha sena qabel jfisser li inti l-pjanijiet kollha li jkollok tajbin kemm ikunu tajbin, studjati kemm ikunu studjati, trid tagħmilhom sena qabel. Għal-grazzja talla u blajnuna ta' ħafna u ħafna nies irnexxielna anke din li kienet sfida ġo sfida. Namlu kampanja elettorali, kull ma talbuna n-nies tal-istrateġija għamennieh, ma kien hemm l-ebda talba li għedu nisma' għandna bżonn nagħmlu hekk u għandna bżonn nagħmlu hekk u tiswa lira u tiswa lira u nofs u tiswa 50 cents. Aċċettajna t-talbit kollha u ġbarna il-flus kollha b'mod illi il-kampanja elettorali naħseb li għall-ewwel darba ma ħallitx solt dejn. Dak huwa achievement fih nifsu stajna naslu għalih bil-ħidma ta' ħafna u ħafna u ħafna nies u ħafna nies li kontribwew. Ġifieri esperjenza ġeru biex naqqat il-domanda tiegħek. Esperjenza ta' sfida, ċertament esperjenza ta' sfida, ikollok momenti fejn tkun sa taqta' qalbek, ikollok momenti fejn tara kollox daqqa timxi tkollok 100,000 pjan, però tara il dak ma tistax, però sfida li inti jekk inti tkun determinat, jekk inti taraf ikollok nies madwarek li jilqaw din l-istess determinazzjoni tiegħek, jaħdmu b'enerġija, jaħdmu bil-qalb, jaħdmu sigħat twal u inti mbagħad tasal għar-riżultati. Ir-riżultati ġerhom ma jaslux wieħedhom la jinżlu mis-sema, laqqas noqogħdu nistennew bajta ta' afħalna. Il-riżultati jiġu jekk inti jkollok pjan ta' ħidma serju, jekk inti taħdem fuq dak il-pjan u tibda twettqu.
Alex, waqt il-konferenza stampa fit-tnedija tal-kampanja tiegħek, inti semmejt dawk li għalik huma 3 miri li għandu jaħdem fuqhom il-Partit Nazzjonalista. Tispjegalna daqsxejn daw x'inhuma? Iva Ġerom, jiena fil-fattat li u din hija ħaġa li nemmen fiha. Jiġifieri kif għadna qabel, definitely ejjew nagħmlu l-analisi tagħna, l-analisi tkun korretta, l-analisi tkun sinċira, biex imbagħad nibdew naħdmu minn hemm il-qudiem. Però it-triq li għandna qudiemna fil-partit f'dan il-mument hija triq partikolari ħafna. U jien naħseb li qabel l-ewwel rata ta' sarib li qabel ma nibdew naraw x'iridu nivvintaw ġdid, dejjem int għandek fejn timprovja u dik tittarhom kollha jiena dħalt ukoll f'numru ta' setturi li fl-esperjenza tiegħi skont l-esperjenza ġew li għandi f'daw l-aħħar sin naħseb iridu naħdmu fuqhom. Però l-ewwel trid tibda biex tara x'għandek. Qabel ma tajt ħaġa nbiddilha jew nirranġa jew nagħmel biha. Il għaliex jista' jkun li għandna ċertu strutturi li matul is-snin inħolqu oriġinarjament tal-skop. U jista' jkun li dak l-iskop jew tlifnieh along the way jew żidna xi affarijiet u nsejna dak li kien l-iskop fil-bidu. L-ewwel ħaġa li rridu naraw huwa dak li għandna diġà eżistenti, dak li għandna bil-Malti fidejna. U d-dimwiċna taħt imniħerna l-lum, irridu naraw li qabel xejn dak ikun qed jaħdem skont kif kien intenzjonat li jaħdem biex naraw ir-riżultati u mbagħad dak li għandhom ikunu r-riżultati li jagħti. Ċertament naħseb it-triq tibda kif għadt minn analisi korretta, analisi kompluta, però mbagħad tittimxi fuq 3 aspetti fundamentali li jien għandi partikolarment tal-qalbi. Qabel xejn, l-ewwel qabel kollox l-għaqda fil-partit. U naraw eżatt is-sitwazzjoni kif għandna llum, il-sitwazzjoni kif se tażvolġi tanke mill-elezzjoni law, kollox jistrieħ fuq l-għaqda fil-partit. Illa li jekk inti m'għandekx dik l-għaqda, jew jekk inti ma taħdimx biex dik l-għaqda kemm jista' jkun tissaħħaħ, kull ma nibnu wara ikun qed jinbena ftit fuq pedamenti li ma jkunux sodi. Issa b'dan ma rridx ninsienu assolutament li għandna xi partit maqsum. Mhux il-każ, però ċertament l-għaqda mi qatt xi ħaġa li inti tista' qatt tieħu for granted. L-għaqda tista' tasal għaliha, però jekk ma tibqax tisqiha bħal pjanta di, jekk ma tibqax tisqiha u ftit għax jiġi rriħ minn hawn, u ftit għax tinsa tisqiha l-għada, u ftit għax ma ttix li ma nafxiex, u ftit għax talaqa fid-dlam, u ftit xi kultant tinsija fid-dlam. U mbagħad toħroġha wara x'tiftakar fiha ġejjin in-nies kemm hu sabiħ li kolli pjanta fuq il-komodina. Għal 100,000 raġuni jekk ma tibqax taħdem għaliha u tara li kulħadd qed jaħdem għaliha biex fl-aħħar mill-aħħar niġbru ħabel wieħed, hemmhekk ħajkonna il-problemi. Allora biex nevitaw li konna l-problemi, l-għaqda trid tkun fuq l-aġenda tagħna kull jum matul is-snin kollha. Partikolarment, Ġerom, fejn issa ċar u rajnija propju di fl-ewwel kien ċar minn dejjem ta' biex ngħidlek, però fl-ewwel opportunità li kien hemm li kellu l-gvern kif fetaħ il-Parlament kien ċar illi meta l-gvern ikollu xi aġenda partikolari, kollu xi proposta partikolari li minna nfisha ħatkun jew kontroversjali, jew tista' tqajjem kontroversja, jew tista' tqajjem reazzjonijiet anki emotivi, reazzjonijiet ta' kuxjenza, reazzjonijiet ta' ħsieb, il-gvern mhux talli mhux qed jittratta bis-serjetà meħtieġa dawn is-suġġetti, talli qed jipprova jużhom u xi kultant anki jaġġel biex jippreżenthom biex biskop ċar, dan wara kollox fil-ħajja tarafhom l-affarijiet u hemm bżonn nibda ngħiduhom eżatt kif huma mingħajr tlaqliq. Huwa ċar li anke f'din il-kwistjoni tal-liġi li għadda dan l-aħħar ta' żwieġ kienet l-intenzjoni ċara tal-gvern li jipprova juża din lilin mill-prinċipju li rrid iddaħħal li kien prinċipju li żewġ partiti kellhom fil-programm elettorali tagħhom. Imma lilin milek rrid jieħu opportunità b'mod ċar u sfaċċat quddiem kulħadd biex jipprova jifret, biex jipprova jaqsam. Mela l-għaqda fil-partit, u nerġa' niġi għaliha l-għaqda fil-partit, hija importanti għall-partit innifsu. Biex aħna kull ma nagħmlu nagħmluh bl-involviment ta' kulħadd.
ma jistax ikun illi partit politiku bħal kull organizzazzjoni oħra jimxi bin-nista daku tal-ieħor, din qed ngħidlek biex ma naslux għal dak il-punt. Mhijiex is-sitwazzjoni llum għalkemm ċertu kurrenti jkun hemm dejjem u din ġiet kontrollata f'dawn is-snin, però qegħdin f'mument determinanti fejn dan huwa importanti rridu nżommu qudiem għajnejna. Partikolarment meta l-għaqdija tajba dejjem. Però partikolarment meta inti minn barra qed is-sinjali huma ċari, l-imġiba hija ċara. Min naħa tiegħu il-Partit Laburista jrid juża kull opportunità li għandu u joħloq kull opportunità li m'għandux biex jipprova jifret il-Partit Nazzjonalista. Għalhekk l-ewwel punt l-għaqda. U jien ngħid ħaġa oħra fuq l-għaqda. L-għaqda u l-konverġenza titwielet f'dal-pajjiż, f'dal-partit, skużawni, titwielet bħala riżultat dirett, tissimu dirett mill-ewwel mill-istess valuri u prinċipji li aħna għandna fil-partit. Aħna għandna enshrined, miktubin, imniżlin fl-istatut tagħna. Tieni artikolu, l-artiklu numru 2 tal-istatut tagħna jinizzel b'mod ċar dak li hu it-twemmin tal-Partit Nazzjonalista, dawk li huma l-valuri tal-Partit Nazzjonalista u dak li huma l-prinċipji tal-Partit Nazzjonalista. Aħna għandna prinċipji ġerhom illi ngħiduha u ma nistħu ċertament qatt ngħiduha huma jispiraw ruħhom mill-valuri insara. Però aħna maħniex partit tal-Knisja, il-Knisja hija l-Knisja. Maħniex partit konfessjonali, id-direzzjoni taħna ma naħduhomx mid-dirigenti tal-Knisja, aħna partit politiku li jrid ifassar il-politika għal pajjiż kollu, indipendentement dak il-pajjiż xi jemmen jew il-twemmin li ħaddan jew ma jħaddanx. Però nersqu b'wiċċna minn quddiem ispirati mill-prinċipji insara, għaliex aħna nemmnu li l-prinċipji insara huma minnhom infushom ta' applikazzjoni universali. X'meta aħna nitkellmu fuq is-solidarjetà, meta aħna nitkellmu fuq il-valur tal-ħajja, meta aħna nitkellmu fuq is-sens ta' ġustizzja, meta aħna nitkellmu fuq is-sens li ħadd m'għandu jibqa' lura, illi inti tmexxi l kulħadd il-qudiem, però b'mod illi ma tħalli qatt in-nies lura. Qed nitkellmu fuq il-dritt, fuq is-salta ta' dritt. Dak huma prinċipji illi huma aspirati mill-reliġjoni Nisranija, però japplikaw indipendentement minn wieħed x'jemmen jew ma jemminx. Għaliex huma ta' applikazzjoni universali jagħmlu sens li partit politiku li jrid japplikom universalment, għax jrid japplikom għal kulħadd, jagħmel sens daw kienu l-gwida tal-partit politiku. Issa dawn l-istess valuri, dawn l-istess prinċipji, minnhom infushom, għaliex imbagħad aħna dejjem konna dak il-partit, u għandna nkun akburin li aħna dak il-partit, fejn id-dibattitu jista' jitmexxa liberament. Għandu jkun hemm spazju fejn id-dibattitu mhux biss isir, ma kważi jiġi xprunat, irid tkun skambju ta' femiet, irid tkun hemm skambju ta' veduti anke fuq kwistjonijiet profondi. Għaliex aħna gwidati minn dawk il-prinċipji fil-wisa li għatu dawk il-prinċipji fil-wisa ta' spazju fejn tista' tiddibatti, id-dibattitu għandu jkun miftuħ, għandu jkun skiet, għandu jkun divers kemm jista' jkun, ħalli minn dik id-diversità u mbagħad il-gwida ta' kollox trid taraf taqqat fl-istess qafas għax dawk l-istess valuri u dawk l-istess prinċipji li jinkoraġixxu dan id-dibattitu fihom infushom mbagħad jagħtu l-qafas, jagħtu l-parametri ngħidulhom aħna, okay? Fejn mbagħad id-diskors taqdu fl-aħħar u tasal għal forma ta' koeżistenza ta' konverġenza biex kulħadd jingħaqad. Barra minn hekk, dik hija l-ewwel laqda, it-tieni u din nemmen fiha 100% il-parteċipazzjoni wiesa u wiesa kemm jista' jkun ta' kulħadd fih dan il-partit. Mingħajr eċċezzjoni kull min jaħdem fl-istruttura tal-partit huma x'inhuma dak l-istrutturi mill-amministrazzjoni tal-partit, mill-grupp parlamentari, għall-kumitati sezzjonali, għall-ferat, għall-attivisti. Kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu, kulħadd għandu dak li jista' jikkontribwixxi u l-kontribuzzjoni ta' kulħadd għaliex hija tal-persuna, għaliex hija individwali,
għandha valur individwali. Mela l-għaqda, il-parteċipazzjoni wiesa u fl-aħħar net, illi mat politikament naħseb l-iktar pass importanti li rridu nagħmlu għarfien meqjus ta' kif inhi magħmula s-soċjetà Maltija u Awċija llum. L-aspirazzjonijiet tan-nies, il-bżonnijiet tan-nies, il-prioritajiet tan-nies minn dak li hu ġarhom l-aktar importanti għal dak li huwa l-inqas importanti għad-deċiżjoni ta' kuljum. Dak li huma l-aktar l-influenzhom in-nies, irridu narfu x'inhuma dawn l-influenzi, minn fejn ġejjin u eżatt x'influenza għandhom fuq il-ħsibijiet, fuq id-deċiżjonijiet tan-nies, id-deċiżjonijiet żgħar u d-deċiżjonijiet il-kbar li bniedem jieħu għalih u għall-familja tiegħu. Naħseb fl-opinjoni tiegħi dan huwa il-mod kif irridu nibdew nfasslu il-politika biex tkun relevanti, tkun attwali u tkun effettiva għal ħajja tal-lum. Għal-minadu kif naqat maħna issa inti qed tisma' News Desk analiżi politika live fuq Radio 101 flimkien miegħi Jerome Caruana Cilja, il-mistieden illum huwa Alex Perici Kalascione. Alex, inti semmejt numru ta' inizjattivi dwar l-amministrazzjoni tal-partit li beħsiebek taħdem fuqhom jekk tkun elett kap tal-Partit Nazzjonalista. X'inhuma dawk l-inizjattivi li ħabbart sa issa? Mela sissa Jerome, aħna ħabbarna 10 inizjattivi li naħseb għandhom ikunu jimmarkaw il-bidu tal-ħidma. Mhumiex eżawrjenti ila li xina ħriġt bl-idea tiegħi. Dawn huwa l-proposti illi l-ewwel 10 proposti illi ħriġt ta' diskussjoni meta minna il-press conference tagħna il-ġimgħa li għaddiet. L-intenzjoni tiegħi huwa illi da li huwa ħsieb tiegħi qabel ma mbagħad nifformalizzah, nisma' eżatt x'iridu jgħidu in-nies li huma l-iktar li għandhom l-iktar qalbhom immedjatament dak li qegħdin fil-linja ta' qudiem sewwa, mhux kulħadd għandu l-partit ta' qalbu, imma dawk li qegħdin fil-linja ta' qudiem, il-kunsilliera tal-partit li huma il-kumitat nies mill-kumitat sezzjonali, nies mill-ferat tal-partit, l-amministrazzjoni tal-partit u nies li għandhom li jiġu l-qudiem bħala membri tal-kunsill għaliex kollha għandhom bħali, dawn huma jiena l-idea tiegħi huma idea Jerome illi jiena ħmejt matul dawn is-snin partikolarment sija snin li kont qabel ma dħalt l-amministrazzjoni kif ukoll dawn il-5 snin li ili fl-amministrazzjoni. Jiena forsi kelli l-vantaġġ illi fej kont fil-pożizzjoni li kont fl-uffiċċju tiegħi fit-Tini Solar kien dejjem open house miftuħ u jiġu kull ħadd. Kon nitkellem għan nies tal-medja, nitkellem għan nies tal-partit, nitkellem nies tal-amministrazzjoni, nies fis-sales, kien jiġu kollha u xi kultant minn isu jaqla bil-Malti, ħanajda bil-Malti għaxejla beltija, dak li jaqlaw li għandu fuq l-istonku u ġili jiddiskutu affarijiet, ġili jituni l-idea tagħhom, ġili jkollok idea li jkollhom li hija tajba forsi ma segwejnijiex fit-tajjeb u fl-inqas tajjeb. U da kollu li osservajt jien. U da kollu li matul dawn is-snin l-iktar nies li huma direttament involuti fil-partit qasmu miegħi fej qablu fej ma qablux, fej seta sar tajjeb, fej għamilna tajjeb ħafna u fej seta sar minna inqas tajjeb ħafna. Jina ħriġtom f'dawn il-proposti, però iktar ma tkun wiesa l-konsultazzjoni, iktar ma tkun tajba. Ħalli meta fl-aħħar mill-aħħar id-deċiżjonijiet jibdew jittieħdu, dawk id-deċiżjonijiet ma jittieħdux iżolati, ma jittieħdux maqtuwajn minn realtà ta' madwarna. Unkomplu u rritnajt, daw l-axħar 4 snin, ġerom importanti di li najduha, għax kultant aħna f'momenti inqas bih, hija forsi ma nafx hekk tendenza umana jew tendenza tagħna nazzjonalisti li xi kultant nifmu ninsew x'ikun sar tajjeb. U matul dawn l-aħħar 4 snin fil-ħidma tal-partit, dak li huma l-istrutturi tal-partit, biex id-diskussjoni titwessa, biex ikun hawn iktar diskussjoni aperta, sar ħafna u ħafna xogħol f'din l-amministrazzjoni. Ġifieri l-ewwel nett, anke qed nitkellmu fuq il-Kunsill Ġenerali, llum qed se nersqu għal quddiem Kunsill Ġenerali li għandu mal-1500 ftit inqas minn 1500 membru. Kważi id-doppju tal-li kellu meta bdiet din l-amministrazzjoni. Ġifieri kunsilju kważi irdoppjat milli kien. Illum in-numru ta' ferat li għandna fil-partit sar 10. Illum zidna ferat ġodda, l-opportunitajiet indaqs, il-forum tal-professjonisti, il-forum tal-ex-membri tal-parlament, il-forum tal-negozji iż-żgħar, żdidna u dawma kollha ferat li ħadmu
u ħadmu ħafna bħalma ħadmu l-fera tradizzjonali, l-MZPN li ħadmet ħafna grupp ta' nies enerġiċi ħafna, l-Lapan li wkoll tat isa spinta kbira quddiem il-moviment nisa tal-Partit Nazzjonalista, is-Solidarità ħaddiema li qed tagħmel ħafna u ħafna xogħol, anzi nixtieq li dan ix-xogħol kważi jidher iktar. Ġifieri kienu snin fejn aħna kabbarna dan l-istrutturi tkabru u twessaw biex ikun hemm dan id-dibattitu. Però kollox ma kollox, jiena ħsib tiegħi sawa impostat li dawn l-10 aspetti differenti, però bil-xewqa kbira il daw jiġu diskussi u nisma' eżatt il-kunsilliera x'għandhom xi jgħidu x'inhuma l-idejat tagħhom li mhux inklużijaw. Mela qabel xejn li bħala kumitati sezzjonali ngħid li għandhom jerġgħu jiskopru mill-ġdid, il-kumitati għandhom jerġgħu jiskopru mill-ġdid dak li kien l-iskop oriġinali tal-ħidma tagħhom. ċoe li waslu lill-partit, il-kumitat sezzjonali tiwassal lir-realtajiet tal-lokalitajiet fejn jinsabu. Mbagħad il-kumitati jwaslu minant il-partit il-messaġġ li jrid ikun relevanti għal dak li jkunu qed jgħixu n-nies f'dawk il-lokalitajiet. Naħseb ukoll li mill-ġdid għandna ndaħlu sistema fejn sija meta xi ħadd japplika t-tessera, xi wkoll anke meta niġu biex napprovaw fl-għażla tal-kandidati, ikun hemm sehem u l-vuċi tal-kumitat sezzjonali tal-post. Għax hekk inti tiġi biex tittessera jew inti tiġi biex tkun kandidat, ħarslejk inti minħal qormi. Mela hekk inti jiġi Ġerom Karwana Ċilja biex jittessera ruħu. Jew jiġi Ġerom Karwana Ċilja biex jikkandida ruħu. Naturalment għandna l-istrutturi. Again, ħaġa importanti li saret taħt l-amministrazzjoni ta' Simon Busuttil, l-għażel kumitat tal-għażla tal-kandidati, li ħadem ħafna. Però jiena qabel xejn għandi nagħti vuċi lill-kumitat sezzjoni ta' qormi. Jgħid li Ġerom pereżempju jinnaf. Għana ċaġa, għajdi xaġa ħazina fuqek. Intant il-Ġerom dak għat jamelek, għat jamelek il-realtà lokali, memx ħadd aħjar mill-kumitat sezzjonali tal-lokalità biex iġib il-realtà ta' dak il-post fil-qalba taċ-ċentral tal-partit. Kienet tessir qabel niftakar il-tessir li kellhom bżonn li tkun proposed u seconded minn xi ħadd tal-kumitat. Illum forsi jgħatit iktar komplikata, però almenu illi daw l-approvazzjonijiet ma jkunux automatiċi għalli jekk hemm xi ħaġa serja naturalment, mhux Ġerom ma jogħġobniex kif jilbes, imma tkun xi ħaġa serja li l-kumitat sezzjonali jekk għandu oġġezzjoni serja jew għall-kandidatura jew anke għat-tesserament innifsu għandu jiġi u jgħidilna biha. It-tieni l-organizzazzjoni wkoll tal-kunsilliera lokali f'dan il-partit, naħseb li din teħtieġ li tingħata attenzjoni partikolari u tissaħħa. Ġifieri l-intenzjoni tiegħi hija illi biex naqdu l-ħidma tal-kulleġġ tal-kunsilliera lokali li jaħdmu ħafna Ġerom vera. Kif ukoll tal-kelliem tal-partit tal-kunsill lokali li tajjeb li jiffoka ukoll fuq il-politika tal-kunsill lokali u l-aspett politiku, għandu jkun hemm koordinatur tal-kunsilliera lokali. Jiena niftakar żmien fejn kien ikun hemm Leħfirlu Paolo Aquilina li kien jikkoordina anke nies naturalment li ġew warajma u jibqa' mfakkar għal-mod kif kien jikkoordina kollox u kien jieħu ċertu attenzjoni, eċetera, eċetera. Kien jiddedika naturalment il-ħin tiegħu għalhekk u naħseb l-idea tal-koordinatur tal-kunsilliera lokali biex jikkoordina bejn il-kolleġġ li għandu xogħol tiegħu imprezzabbli u bejn il-kelliem tal-partit li ma trid jidħol ukoll fl-aspetti politiċi għandu jkun hemm biex jagħmel din il-ħidma iktar faċli. Tielet l-uffiċċju welkom illi jissaħħaħ fir-riżorsi umani u fir-riżorsi tekniċi ħalli jkun f'pożizzjoni li jaħdem aħjar u bl-istess intensità matul iż-żmien kollu. Ovvjament l-elkom ma tiġi elezzjoni jkollok iktar attività, però l-elkom irid ikun hemm mhux bħala xi ħaġa li qedem u ma tiftakru fiha ġejja elezzjoni, l-elkom irid jaħdem matul is-snin kollha irid jingħata l-importanza u jingħata it-tools, il-mezzi biex jaħdem għalija wkoll anke għal dak li huwa ċertu surveys li jridu jkun jibqgħu għaddejjin matul il-5 snin u naħseb wasal iż-żmien ukoll id-direttur tal-elkom b'emendi fl-istatut li rridu nagħmlu jkun ex officio jkun ukoll membru tal-Kunsill Amministrattiv u fil-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit fejn jieħdu ċertu deċiżjonijiet u fejn tiġi diskussa il-politika. Il-Finet, illum għandna realtà sabiħa ħafna fil-ħidma tal-partit, again, ħaġa ġdida li ġrat, realtà ġdida, ċoħe li ġrat f'dawn is-snin, il-Finet li għal-għaqda tal-volontira tal-Partit Nazzjonalista li naħseb tista' tingħata
li kienet suċċess, hija suċċess, però tajjeb li tingħata iktar direzzjoni fis-sens li naħseb wasal iż-żmien illi il-vinet jola għal stat ta' fera ġdida tal-partit. L-istess b'xogħol fil-kuntatt PN. Il-5 punt illi naħseb issir reviżjoni tal-istatut tal-ferat kollha biex niġu konformi hemm ċertu changes fl-istatut bejn il-ġodda li konna minna jinktib numru ta' dawn l-istatuti il-ġodda per irridu naraw li jkunu konformi u l-importanti li kull fera fil-ħidma tagħha jkollha żmien ħin regolari allokat tagħha dirett mal-kap tal-partit biex ikun hemm iktar koordinazzjoni, iktar skambju ta' idejat. Is-sitta naturalment li nibqgħu għaddejjin fuq pjan tal-istruttura finanzjarju fil-waqt illi naraw ukoll fejn hemm bżonn investiment partikolari, jien ngħid ukoll mod partikolari fil-qasam tal-ICT biex niġu dejjem naġġornaw ruħna. Is-seba li nħoloq kumitat permanenti ta' etika, din jien naħseb li hemm bżonn dan il-kumitat li jkun fih dan il-Kunsill Amministrattiv u li jkollu wkoll jieħu ħsieb kwistjoni ta' imġiba xirqa ta' etika u anke ta' disċiplina. Inżid ma' dan illi dan il-kumitat permanenti għandu jieħu mbagħad kont ta' dak illi jikkonkludi l-kumitat ngħidu l-kumitat Bonello, presidut mill-imħallef emeritu Bonello, li nieda il-kap Simon Busuttil ftit xhur ilu. It-tmien li tissaħħaħ il-kollaborazzjoni u l-ħidma mal-Azad. L-Azad qed timxi tajjeb, jien nemmen li tista' timxi wkoll hemm ħafna affarijiet li l-Azad jista' jagħmel, però naturalment l-Azad għandu bżonn illi jkollu iktar forsi direttament l-għajnuna tal-partit u koll għal dak li huwa t-taħriġ u l-involviment kontinju tal-kandidat. Jiena ħaġa li d-dejqek tkun kandidat, kollu dik il-ħajb kollha tidħol l-elezzjoni, jekk ma jkunux eletti u ma jkollhomx involvimenti ieħor fil-partit, il-kandidati jħossu li kważi għandhom dik l-enerġija kollha li lesti biex jagħtuha. Il-partit li jieħu wkoll kont għax hemm kandidati, ħafna kandidati tajbin u tajbin immens li tajjeb li jibqgħu jiġu jinżommu l-kuntatt mal-partit. Id-disa jien nemmen li il-kap tal-partit għandu jkollu kumitat konsultattiv miegħu magħmul minn personaġġi ta' kompetenza, ta' rispett, nies li taw ħajjithom, nies li taw għandhom snin ta' esperjenza fil-partit u fil-ħajja pubblika biex jibqa' bħala isu standing committee ħalli jagħti parir lil kap tal-partit kull darba l dan ikun jeħtieġ. Jiena nemmen kif ġatta pubblikament fil-ħajja Ġerom, l-ikbar ignorant huwa dak li jaħseb li jaf kollox. Illum għandna wealth, għandna rikkezza f'dal partit ta' nies li kienu hemm li taw ħajjithom għandhom esperjenza enormi, għandhom l-erf li jiġi mis-snin, l-erf li jiġi milli jkunu affrontaw sitwazzjonijiet u sfidi diffiċli. Dawk, u ħafna minnhom jiena ċert kollha kemm huma jkunu lesti u disposti li jagħtu l-ħin tagħhom biex jikkonsulta magħhom il-kap tal-partit l-affarijiet importanti. Naturalment ukoll l-aħħar qasam il-medja tal-partit, il-net, il-Radio 101 u l-portal illi għandna nibqgħu niġu niffokaw fuqhom partikolarment għal dak li huwa news items, news features u partikolarment għal programmi bħal dan Ġerom u programmi simili li jistgħu forsi noħolqu iktar. Fil-waqt li nżommu dak l-entertainment li jkunu l-iktar popolari, ma għandna nisqu ħafna fuq programmi fejn jipparteċipaw in-nies u fejn nies jisimgħu. Fejn nies jisimgħu id-deputati, il-kandidati, l-uffiċjali tal-partit, ikunu jistgħu noħolqu iktar areas fejn dad-dibattitu ikun jista' jibqa' għaddej. Waqfa qasira ta' reklami immedjatament wara inkomplu l-intervista. Radio 101. Top tagħmel il-ħelu u tara lil ħaddieħor jikol bil-qalb u ħafna jgħidulek kemm ġik tajjeb u kemm hu sabiħ. Applika t-tieni edizzjoni ta' Baker's Kitchen. Ir-rebbieħ jew rebbieħa ta' Baker's Kitchen se jirbħu kors fis-settur tal-ħelu fl-Akkademja Lapid ġewwa Padova l-Italja. Biex tipparteċipa kull m'għandek tagħmelu li tidħol fil-paġna ta' Baker's Kitchen Malta fuq Facebook u segwi d-dettalji jew ċempel fuq 79091722. L-aqwa żmien għal barbecues għadu ġej. U għalhekk nistgħu niddevertu il-kol flimkien. Il-barbecue annwali tal-Partit Nazzjonalista. Is-Sibt, 29 ta' Lulju fit-8 ta' filgħaxija. Għal sena oħra ngawdu x-xemx nieżla minn Baħar iċ-Ċaq fi Splash and Fun. Ikellu xorb tagħna l-koll għal prezz ta' 15 euro għal kbar u 10 euro għat-tfal. Jien nażel inbukkja fuq 2596 5262 jew inkella mir-reception tad-Dar Ċentrali. U int, narawk
Konkors Kanzunetta Indipendenza 2017. L-applikazzjonijiet u regoli jistgħu jinġabru mir-reception ta' Net Television jew online fuq www.pn.org.mt. Il-ġurnata ta' sottomissjonijiet il-4 9 ta' Awwissu sa' 7 ta' filgħaxija. Coffee Morning organizzat mill-Kumitat Reġjonali Partit Nazzjonalista Għawdex nhar il-ġimgħa 28 ta' Lulju fid-9 ta' filgħodu ġewwa s-sala ta' Sub Headquarters Sannat. Trasport minn kull pjazza f'Għawdex fit-8:30 ta' filgħodu. Dane is a Pip ma' Enzo Guzman. Music and intelligence for your life. Kull jum fuq Radio 101 mit-2 sal-ħadd bejn il-ħbieb li Enzo fil-5 ta' filgħodu imbagħad jerġa' jxandar wara l-10:30 fil-għaxija. Niltaqgħu hawn. Bejn il-ħbieb. That's my Tessie water heater, delivering hot water exactly when I need it. Efficient, reliable, lime scale free, with a dry heating element and built to last with a 5-year guarantee. Tessie, the comfort generation. Tatara Bathrooms, where style meets luxury and where class meets creativity. Tatara Bathrooms for timeless elegance and outstanding value. Tatara Bathrooms, Rabat. tatarabathrooms.com.mt. Tal-Puzzu, pizza, pasta, grill. Triq George Borough Oliver il-Melliħa. Għal-pizza msajra fil-forn tal-ħadab. Għal-bookings ċempel 27544388 jew 79707755. Tal-Puzzu. Tlifti ċwievet. Illum mhux problema. Ace Service Express ta' ċwievet ta' Birkirkara fejn jagħmlulek kollox mill-ġdid. Jaqduk minn kollox, jiftħulek il-karozza u anke jsewwu jew jiddublikaw ir-remote tal-garaxx. Issa ssibuna wkoll il-fgura, 3 kantunier il fuq mill-gallerija. Għal aktar informazzjoni ċempel fuq 79497936. Visit us today at Alira Plus Jumbo Store in Clean. All outlets are open all day. Gawdi mill-offerti ta' Trade Fair u tal-Part Exchange li għandhom ir-Ride Deal ta' Bormla. Wasad biex tibdel il-fridge, cooker, washing machine, freezer jew xi appliance ieħor? Issa huwa ċans għax ir-Ride Deal mhux talli joħdulek l-oġġett il-qadim b'xejn, imma tal-qadim jagħtuk sa 150 euro. Sewwa smajtu, jagħtuk sa 150 euro meta tibdlu ma' wieħed ġdid. Gawdi minn dawn l-offerti ġenwini tal-Part Exchange u ta' Trade Fair lir-Ride Deal ta' Bormla biss jafu jagħmlu. Ride Deal Bormla fil-pjazza ħdejn il-Bank of Valletta. ċemplu 21-800-638 jew 27-800-638. Ride Deal Bormla. Outdoor living by the Atrium. From barbecues to furniture, we have it all. Drop in at the Atrium. Niddiskutu dak kollu li qed jiġri madwarna, l-istejjer li jinteressaw lilek. Kull jum mit-2 sal-ġimgħa fuq Net Television, il-programm Net Live fis-6:15 fil-għaxija. Radio 101. Inselmilkom jien Jerome Karwana Ċilja u nilqakom għat-tieni parti tal-programm Newsdesk Analiżi Politika tal-lum. Il-mistieden huwa il-kandidat għall-elezzjoni li twassal għal ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxoni. Elix, kif għandu jkun ir-rwol tal-oppożizzjoni f'dan il-mument? Jien naħseb illi partikolarment jekk wieħed jaħseb ftit fuq x'tip ta' messaġġ tagħna il-poplu fl-elezzjoni li għaddiet. Għandha tkun ukoll gwida ta' kif għandha tkun l-oppożizzjoni. Jiena ħaġa li pereżempju tiddiżappuntani ftit ikolli ngħid. Fl-oppożizzjoni fl-4 snin li għaddiet kienet oppożizzjoni effettiva ħafna u kienet oppożizzjoni wkoll pożittiva. Fiha ma ninsewx, imma jekk nistaqsi nisan barra ħafna drabi di jew ma jafuwix jew ma jiftakruwix. Kienet oppożizzjoni li għall-ewwel darba f'dal pajjiż
waslet biex ikonna tibdil tal-Kostituzzjoni bi proposta tal-Oppożizzjoni. Aħna rridu nkunu ċari illi fejn hemm tajjeb ma rridux assolutament b'xi mod ngħidulu ħażin. Anki għaliex din ħaġa mhux tiddiżappuntani, din ħaġa mod tirrabjani lili, mela jekk inti tara l-ekonomija, waħda mill-fatturi li l-iktar il-gvern ftaħar bihom, għax l-ekonomija sejra tajjeb, għas-sejra tajba, u kemm smajna li sejrin tajjeb u surplus u x'ma nafx jien. Kellu jkun iktar ċar, ħafna iktar ċar il-messaġġ, ir-realtà mhux il-messaġġ, illi l-ekonomija sejra tajba llum. Mingħajr ma l-gvern fl-4 snin li għaddew għamel ebda inizjattiva ekonomika, attività ekonomika ġdida waħda li fil-beħ tal-passaporti, kien bil-fors għaliex dak li sab kien sodda mifruxa fuq bażi soda. Ġifieri mill-ġdid, hemmhekk l-oppożizzjoni tkun tali li tajt l-affarijiet eżatt kif huma, ħankun ċar bla biża u bla tlaqliq. Il-ħażin kien ħażin. Għadu ħażin u jibqa' ħażin indipendentement minn kull verdett elettorali, minn kull riżultat elettorali. Dak li ħażin irridu nibqgħu nagħmlu ħażin Alla ħares, irridu nibqgħu nisqħu u niġru wara l-gvern biex l-imġiba tiegħu tkun kif mistenni u kif suppost għandha tkun. U fejn din ma tkunx ngħiduha bla tlaqliq u immedjatament mela nqogħdu naħsbuha. Però fl-istess ħin ferm il-ġid tal-pajjiż fin-nofs fej verament l-inizjattivi jkunu tajbin. Għandna nkunu mhux biss ngħidu li ma tajbin, imma għandna nkunu aħna stess li nipproponu. L-importanti Ġeroma li fejn jista' jkun għandha tkun ħaġa ċara f'moħħna, l-aġenda nissettjawha aħna u mbagħad ħadd ieħor jara xi jagħmel. Mhux aħna nisfnu għall-aġenda li jissettja ħadd ieħor. Alex, x'inhu malik il-kwalitajiet l-aktar importanti li għandu jkollu kap tal-Partit Nazzjonalista? Jiena jekk nibbaża wkoll fuq dak li għandna qabel Ġerome milli huwa skont jiena minnu li ħaġa importanti li dun nibdew biha, irid ikun qabel xejn kap li jaqgħad. Kap li jaraf jisma', jaraf jistma' lil kulħadd, jaraf li jagħti żmien, jagħti l-ispazju fejn kulħadd jista' iwassal il-veduti tiegħu l-enerġija tiegħu. Fl-aħħar mill-aħħar però irid jiddeċidi. Il-kapaċità li tisma' lil kulħadd u li taqqad kemm jista' jkun li ssib konverġenza tasal bil-persważjoni li tkun hemm, però fl-aħħar mill-aħħar imbagħad tittieħed id-deċiżjoni. Xi kultant deċiżjoni trid jittieħdu mill-ewwel, xi kultant deċiżjoni tista' tħallif ftit żmien għax hemm bżonn iktar żmien għad-diskussjoni. Però l-iktar ħaġa importanti hija li jkun il-kap il-ġdid ikompli wkoll ta' ġifieri dawn affarijiet li saru hemm diġà ma dejjem hemm żmien biex timprovja. Il-ċar li għandu jaħdem fuq l-għaqda, jaħdem fuq is-serjetà ġewwa u minn barra u jagħti messaġġ ċar lill-gvern li we mean business, we are here because we mean business, and we mean business għaliex aħna inħobbu lil pajjiżna u rridu dak li huwa aħjar għal pajjiżna, għan-nies tagħna, indipendentement għal Malta u Għawdex tagħna, għalhekk aħna naħdmu u għalhekk aħna rridu nibqgħu naħdmu u għal imħabba lej pajjiżna li ġanna li ngħidu tajjeb dak li hu tajjeb bil-qawwa, però ħażin dak li hu ħażin bl-istess qawwa. Alex, x'inhu l-aħħar messaġġ tiegħek lis-semmija ta' dan il-programm iżda b'mod partikolari lill-kunsilliera u lit-tesserati tal-Partit Nazzjonalista? L-aħħar messaġġ tiegħi Ġerome huwa twemmin tiegħi. Il-messaġġ tiegħi ma jistax ħlief ikun it-twemmin tiegħi. Twemmin f'dan il-partit, twemmin illi l-istorja ejja nħarsu lura kap wara kap tal-Partit Nazzjonalista, Fortunato Mizzi, Nerik Serugo Mifsud, Nerik Mizzi, George Borch Olivier, Edi Fenek Adami, Lawrence Gonzi u Simon Busuttil sa wasanna sal-lum. Aħna għandna ħafna u ħafna x'jagħmilna gburin ta' dan il-partit. U għaliex? Mhux għax aħna magħluqin fina nfusna, għaliex aħna miftuħin. Għaliex aħna kull darba dal-partit kellu suċċess, awtomatikament mill-ewwel ġi assigurat is-suċċess tal-pajjiż. Ġifieri huwa messaġġ ta' kuraġġ, messaġġ li jista' tkun xi tkun ir-riżultat tal-għażla tal-kunsilliera l-ewwel u tat-tesserati wara, għandu jkun partit maqut wara t-tmexxija tiegħu u maqut għaliex fuq il-skorta, fuq it-triq, jimxi fuq it-triq tal-valuri u tal-prinċipji tiegħu,
skont dawk l-istess valuri u prinċipi jiftaħ jkun ċert li jkun miftuħ għal kull minu tarida tajba li jagħti l-isforz tiegħu li jiġi u jingħaqad magħna. L-importanti n-nistana għal dawk li forsi stajna ħadna deċiżjonijiet tajbin u inqas tajbin li konna laqda bej kulħadd fl-istrutturi kollha, fl-amministrazzjoni, fil-komitati sezzjonali, fil-policy fora li kol jibqgħu jaħdmu, fil-ferat tal-partit u fit-tesserati kollha tal-partit. Aħna għandna għan wieħed, għandna skop wieħed, però hija kuraġġ u kuraġġ. Il-futur ta' dal-partit hija fidejna illum u aħna ċerti jien għandi fiduċja totali fil-konsilliera tal-Partit Nazzjonalista li jagħmlu l-għażla li huma kif dejjem għamlu jidrilhom li huwa l-aħjar għall-partit illum għaliex għandi twemmin ukoll indaqs li dak li hu l-aħjar għall-partit illum huwa wkoll l-aħjar għall-pajjiż għada. Grazzi lil Alex Perici Kalaxxoni ta' din l-intervista. Infakkarkom li l-mistieden ta' għada se jkun Frank Portelli. Dak kollox għallum jien Ġerom Karwana Ċilja inselmilkom. Il-lejla tajba.